Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Fid-dawl li nhar il-ħadd li ġej il-Partit Laburista se jkun qed itella attività oħra politika din id-darba fil-Mosta dan l-istazzjon ħar reazzjoni tas-Sindku tal-lokal Chris Grech. Waqt li semma l-istennija għażjara tal-Prim Ministru Robert Abela għal din l-attività fil-lokal, Grech tkellem dwar il-prijoritajiet b'saħħithom tal-Gvern Laburista fejn jidħlu proġetti soċjali li l-kol qed jagħmlu differenza kbira fil-ħajja taċ-ċittadini kollha Maltin u Għawċini. Iva taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela, Malta żammet pożizzjoni b'saħħitha dwar il-politika soċjali u lokali fejn rajna investiment fil-lokalitijiet kollha. Mod speċjali hawn naċċenna investiment li sar massiġġ fil-lokal tal-Mosta fejn jiena bħala sindikat jien u sħabi tant kburin dan ix-xogħol infrastrutturali li sar. Grech irrefera numru ta' proġetti li tella f'dawn l-aħħar snin ewlenin fosthom il-proġett multimiljonarju li ra ir-riġenerazzjoni tal-Pjazza tal-Mosta. Is-Sindku innota kif dan il-proġett bħal oħrajn li saru fil-Mosta raw kollaborazzjoni sieħa bejn il-Gvern ċentrali u l-Kunsill Lokali biex issa il-pjazza tinsab kważi lesta bit-traffiku li issa qed jgħaddi b'mod normali. U spjega wkoll kif fadal l-aħħar irtokki bħal xogħol ta' landscaping u dawle biex il-pjazza terġa' tgħaddi lura għand ir-residenti Mostin u daw kollha li jiffrekwentawha. Fid-dawl ta' dan kollu, is-Sindku tal-Mosta għamel appell biex il-ħadd li ġej il-poplu jattendi biħġaru għall-attività politika tal-Partit Laburista. Jiena nappella lill-poplu Malti, speċjalment ir-residenti Mostin biex nhar il-ħadd nilqgħu biħġarna il-Prim Ministru Dr. Robert Abela ġewwa il-Mosta hawnhekk nhar il-ħadd fiċ-ċentru ċiviku fl-10:30.